Insellmilkom, illum l-erba' 15 ta' Lulju, infakru lil San Bonaventura, isqof u duttur tal-Knisja. Nilqakom għal-Qudiesa u r-Rużarju mmexxija minn dun Tony Patch mill-Parroċċja tal-Konverżjoni ta' San Pawl Ħalsafi li ġie ordinat saċerdot fid-29 ta' Ġunju illi għadda. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu ifaħħar lill-Alla. Infaħrek, Missier, għax inti dawn il-ħwejjeġ u rejthom li ċkejknin. Illum nitolbu l-mulejja tina s-sempliċità u l-umiltà ta' tfal, sabiex ma jkun hemm xejn li jfixkilna milli nirċievu l-imħabba tiegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Kif ġiġa qalulkom, illum qegħdin infakru t-tifkira ta' San Bonaventura, teologu u filosofu Taljan. Kien superjur ġenerali tal-Franġiskani għal 17 sena sħaħ. Il-titlu tiegħu huwa xejn tqil ngħidulu huwa duttur serafiku. Frażi tqila, kull ma tfisser hija biss illi San Bonaventura ħadem, stinka u għallem illi l-arti u x-xjenza għandu jkollhom skop wieħed, illi irresquna lejn Alla. Għalhekk illum ejja nitolbu b'mod speċjali għal kull min qiegħed fiċ-ċirku tat-tagħlim, speċjalment l-edukaturi u veru, kif ukoll dawk li qegħdin irabbu u dawk li jgħinu fit-trobbija. Ħuti narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-Anġelu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Nitolbu. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tad-daħla tal-isqof San Bonaventura fis-sema, nitolbuk u Alla li tista' kollox li nimxu l-qudiem bit-tagħlim u l-għerf tiegħu u nħabirku bla qiegħda biex insiru nixbħuh fil-ħeġġa ta' mħabbtu b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-Mulej: Gwaj għall-Assirja, il-ħatar ta' għadbi u l-asluġ fil-qilla tiegħi. Għall-poplu midej jien nibatu u kontra l-ġens tat-tgħadija tiegħi jien nordnalu li jħarbtu bla ħniena, jaħtaflu l-priża u jaffeċ fuqu bħattajn tal-art. Imma hu ma jifhimx hekk u f'qalbu ma jidirlux hekk, għax f'qalbu għandu li jħarbat u jeqred ġnus fuq ġnus. Għax hu qal, bis-saħħa ta' jdejja għamilt dan u bl-għaqal tiegħi għax moħħi jilħaqli. Neħħejt il-frontieri tal-popli u ħtaftilhom ġidhom u bħal ġorf niżżilt l-islaten. U idi bħalli kieku sabet bejta ħatfed ġid il-popli. Bħalma jiġbru l-bajt mitluq jinġbart l-art kollha, bla ma ħadd ħarrek ġwien ħajħ jew fetaħ munqaru u pespes.
Forsi qatt ftaħret il-mannara kontra min qaċċad biha. Forsi l-munxar qatt qamal min jaħdem bih. Bħalli kieku l-ħatar jista' jħarrek lil min jerfgħu, jew l-asluġ lil dak li mhux xi biċċa għowda. Għalhekk qatt jibgħat is-Sit il-mulej tal-eżerċti l-għelubija f'simnitu u f'ġewwi nieħ iqabbadlu l-ħruq, il-ħruq tan-nar. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien il-mulej ma jitlaqx lill-poplu tiegħu. Il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. Huma jkasbru mulej lill-poplu tiegħek u jaqsu lill-poplu ta' wirtek, joqtlu l-armla u l-barrani u l-mewt jagħtu lill-iltima. Il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. U jgħidu ma jarax il-mulej, ma jintabaħx Alla ta' Ġakob. Ifhmuha intom nies boloħ fost il-poplu, nies bla moħħ, meta se tintebħu. Il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu. Forsi min għamel il-widnejn ma jismax, jew min sawwar l-għajnejn ma jarax. Taħsbu li min iwiddeb lill-ġnus ma jrażżanx, jew m'għandu xerf min jgħallem lill-bniedem. Il-mulej ma jitlaqx lill-poplu tiegħu. Għax il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu, ma jħallix il-poplu il-wirt tiegħu, għax il-ħaq jerġa' jsir bil-ġustizzja u fuqu jimxu dawk kollha ta' qalb safja. Il-mulej ma jitlaqx lill-poplu tiegħu. Infaħrek missier Sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: infaħrek missier Sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom li ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk ogħġbok. Kollox kien mogħti lili mill-missieri u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier, kif ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux liben u dak li lilu liben irrid jarrafulu. Il-kelma tal-mulej. Bħal ħafna passaġġi oħra fl-Evanġelju, hawnhekk jidher li hawn kontradizzjoni, xi ħaġa taħdem kontra l-oħra. Għandna l-erf u id-den bniedem għaref, u veru, suppost jifhem malajra x'għaref. U Kristu qed jgħid li propju lill-għaref Alla mhux dejjem iħallih jaraf l-affarijiet. Mill-banda l-oħra isemmi l-ċkejknin. Iċkejknin jiġi muri lilhom il-misteri kollha ngħidu hekk li hu Alla l-imbierek. Tidher kontradizzjoni, imma mija kontradizzjoni xejn. Meta nsemmu l-erf, id-den, nżidu magħhom l-intelligenza, u veru, li tkun moħħok tajjeb, moħħok jilħaqlek. Ġesu mhux qed jgħid isma' dawn mhux affarijiet tajbin, min ma jixtieqx li t-tfal tiegħu, li ma edukatur ma jixtieqx li l-istudenti tiegħu ikunu intelligenti, jifhmu malajr u biex ikun jista' jgħaddilhom it-tagħlim fl-iqsar żmien possibbli għall benefiċċju tagħhom. Però Ġesu qiegħed jgħid xi ħaġa hekk importantissima. Jekk mal-erf u mad-den u mal-intelligenza u ma dik li l-Ingliżi jgħidula wisdom dak l-erf hekk tat-triq ngħidlu jien li tkun taf x'għandek tagħmel fil-mument opportun. Jekk ma dawn kollha ma tiżdiedx doża qawwija ta' umiltà, dak kollu ikun għal xejn. Dan huwa il-messaġġ tal-Evanġelju tal-lum. L-oppost tal-umiltà hija s-supervja. U
hija ħaġa magħrufa illi erf mingħajr għaqal, ejja ngħidu hekk, iwassal għas-supervja. Għadni niftakar 12 ta' April 1961 l-astronauta magħruf Russu Juri Gagarin irnexxielu, kienet konkwista kbira għax-xjenza u għall-umanità kollha, imur fl-ispazju. Jinżel minn hemmhekk u dal-inbi forsi imbuttat u x'veru mill-istat Sovjetiku li kien b'mod aggressiv ateju. Tafu x'qal kif niżel minn hemm? Fittixt il-Alla, imma fl-ispazju ma rajtux. Inqabluh pereżempju ma' John Glenn, astronauta ieħor, illi meta ra dik l-immensità tal-ispazju hekk da Glenn miet ta' 95 sena, imma l-aħħar vjaġġ tiegħu fl-ispazju għamlu meta kellu 77 sena. X'imkien fl-ispazju b'mod awtomatiku hekk ħareġ il-Bibja u beda jaqra il-passaġġi sbieħ tal-ħolqien. Ara, innutaw għall-bniedem umli ix-xjenza tressqu lejn Alla. Il-bniedem superf li ma jridx jaf li jaħseb li l-erf huwa kollox, sfortunatament ix-xjenza se tbedu minn Alla. Issa aħna liż-żgħar tagħna, lit-tfal tagħna, għalhekk illum qiegħed nitlob mod speċjali għall-edukaturi u magħhom mal-edukaturi ninkludi il-ġenituri, il-kustodja, il-gwardjani tat tfal, in-nanniet, kull min qiegħed irabbi, kull min qiegħed jgħin fit-trobb, il-katekisti pereżempju, il-kappillan, kull min jieħu sehem fl-edukazzjoni tat tfal. Daw kollha għandhom id-dmir illi flimkien mal-ħajja biex ngħidlek materjali, flimkien mal-akkwist tal-erf u bl-intelligenza nakkwistaw dawk il-ħiliet biex niffaċilitaw ħajjitna u x'veru min ma jixtieqx li t-tfal tiegħu jkollhom karriera tajba. U mela Kristu ma qed jgħid xejn kontra dan, anzi qiegħed iħeġġiġna biex nagħmluh. Imma jekk magħhom ma nżidux il-valuri, il-morali u l-etika, da kollu jiswilna biss biex nitbedu minn Alla u mhux biex nersqu lejh. Qisu illi kull min għandu x'jaqsam mat-trobbija ta' tfal u żgħażagħ jagħmel mezz u jsib modi kif jittrażmetti il-valuri morali flimkien mal-erf meħtieġ għal ħajja ta' kuljum. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Nresqu t-talbit tagħna quddiem Alla u nitolbuhom dejjem bl-interċessjoni ta' Sidna Ġesu Kristu u ta' Omna Marija. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek biex permezz tar-rajja u l-ministri tagħha tkompli tħabbrek u tallimna kif l-erf tal-bniedem għandu jintuża għal ġid tal-umanità u qatt għall-isfruttar tad-dgħajfa u l-vulnerabbli u rina mulej kif l-erf u l-umiltà u għandhom dawn jikkumplimentaw lil xulxin u mhumiex kontra xulxin. Nitolbu, ismana, nitolbuk mulej għar-romol, għall-anzjani, daw kollha li minħabba diversi raġunijiet qed iħossuhom abbandonati u waħedhom fid-djar tagħhom jew fid-djar tal-anzjani. Ibqa' kun int mulej permezz tal-Knisja tiegħek il-wens tagħhom fil-vjaġġ tagħhom fuq din l-art. Nitolbu. Smana, nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għalina l-koll imtaqlin u mħabtin b'xi toqol jew salib tal-ħajja. Nitolbuk mulej b'mod speċjali għal dawk morda bil-kanċer. Iqaf magħhom mulej kemm materjalment kif ukoll spiritwalment. Enna mulej biex il-misteru ta' tbatija imwaħħad ma' tbatija ta' ibnek Ġesu fuq is-salib jibqa' jkun il-mezz tas-salvazzjoni ta' bosta erwieħ. Nitolbu. Smana, nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-edukaturi, għal min qiegħed irabbi u għal min qiegħed jgħin fit-trobbija. Għamel li qatt ma jabbandunaw id-dmir tagħhom li jedukaw għall-ispiritwalità tat-tfal u żgħażagħ tagħna. Nitolbu.
nitolbuk mulej. Nistedinkom tagħmlu talba personali għal xi persuna li tafu li bħalissa hija fil-bżonn. Ilqa' mulej Ġesu dan it-talb tal-komunità nisranija tiegħek u nitolbuk twassalulna fih dan Alla l-Missier bl-interċessjoni ta' Omna Marija u ta' San Bonaventura nitolbuk taqlana il-grazzi kollha li huma ta' ġid għal ġisimna kif ukoll għal ruħna. Dan kollu nibqgħu nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem bil-mister tal-marbit ikollna sejn fin-natura. Is-sejn magħna fin-natura tagħna. Tal-ħolqien kollu x'fit-tjubitek tajtna l-inbiet li qegħdin noffrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Bienek Alla għal dejjem. Natlaf mulej, tiegħi kollha. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej nidejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' isma' għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn l-offerti li qegħdin fuq l-artal tiegħek fil-festa fit-tifkira ta' San Bonaventura u xerret fuqna l-maħfra tiegħek biex b'dawn l-offerti nagħtu ġieħ lill-ismek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ l-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Bonaventura, int tqawwilna bl-eżempju tal-ħajja tagħna tiegħu is-saħħaħa b'flerf bit-talim li xandar u tilqa' t-talb li jagħmilek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla jeda qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħħa il-kalċi, reġarat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Nħabru l-mewt tiegħek mulej. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandu bifeħ għamin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħudna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Niftakru b'mod speċjali fir-ruħ tal-Aziza Marti Joan li l-mulej oġbu jsejħilha għandu 6 snin ilu. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina wkoll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fiż-żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu b'Alla l-ħaj. Tolbuk li nitqarbina bil-ġisem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda għal-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ngħidu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa.
Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Inti ġedditna mulej bil-misteri qaddisa bl-umiltà kollha nitolbuk il-grazzja li nsiru nixbħu lil San Bonaventura billi nistqarru bil-ħerqa kull ma emmen u nimxu fuq it-talim tiegħu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil mulej. Noffru dan ir-rożarju għall-edukaturi kollha u għat-tfal u żgħażagħ affdati f'idejhom għat-trasmissjoni tal-erf. Naħsbu fl-ewwel misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddas ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlaparina Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlaparina mdinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santis urinti omma li kismat tattana, dak il-twet għalina rrit ikun libin tiegħek bħalna. U Ġesu għafrinna d-nubiet, naħrisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-ewħi kollha ejn il-dawk li għandhom bżonn tal-put niemek. It-tieni misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Naħsbu fit-tielet misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli skont il-wedit tiegħu. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Naħsbu fir-raba misteru minn tal-glorja, meta Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum offrina dbietna bħalma nafru minn ħati għarina duħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Naħsbu fil-ħames misteru minn tal-glorja, meta Sidna Marija ġiet inkurunata Reġina tas-sema u tal-art u mollija fuq il-kori kollha tal-anġli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum offrina dbietna bħalma nafru minn ħati għarina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija s-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma alla tlaparina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija s-Sinjur miegħek,
imbierka inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu staw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, om ta' ħnina ħajja ħlewwa ta' matana, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turrufnati u li tefa. Lilek nitnedu aħna nibku nolfu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wardana t-turrufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Tlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet jitqaddas ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu staw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, missierna li inti fis-smewiet jitqaddas ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu staw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem Daw ta' dejjem jiddifuqhom. jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu smana, Kristu smana. Kristu il-qattal tagħna, Kristu il-qattal. Missier Eterna Alla, Ħenna għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Ħenna għalina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed, Ħenna għalina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' xbejbiet, Itlob għalina. ta' Kristu, Itlob għalina. il-Knisja, Itlob għalina. tal-ħnina, Itlob għalina. tal-grazzja t'Alla, Itlob għalina. it-tama, Itlob għalina. l-iżjed safja, Itlob għalina. l-iżjed nadifa, Itlob għalina. muxebba, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-pariri tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob kewba għalina. ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħidnu bitta d-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħidnu bitta d-dinja, ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħidnu bitta d-dinja, ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija
Għatina nitolbuk lilna li nistqarruha Omm Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Nitolbu it-talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Erażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna it-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka il-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbir Omm Alla Marija Santisma, imbierka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġnu Omm, imbierek San Ġusepp arus ħastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Hekk naslu fit-tmiem ta' dan il-mument ta' talb li ser jiġi mtenni l-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Inselmilkom.